kienu falletta l-fetħu tajjeb u fit-13 minuta xutta Enmi Penja Beltre impenja l-keeper ta' Sengli Ametju Farrugia. Fis-26 minuta lob tajjeb ta' Romi Muscata l-daqxejma qarraqx Farrugia. Valletta maru fil-vantaġġ fit-28 minuta meta wara cross mill-Lemin kien Matteo Piccolo li birra seleb il-Farrugia. Sengli għaderu għall-ewwel darba lejn l-asti ta' Harry Bonello meta wara cross mix-Xelluk kien Dejan De Bono li sab li l-goalkeeper Belti attent. L-ewwel taqsima tagħlaq Valletta wieħed xejn minn fuq. Fit-tieni taqsima kienu Sengli attentaw xortihom esattament fit 58 minuta meta Sambli għadda lejn David Xwiereb li spara għoli. Fl-74 minuta kellna ġirja tajba ta' Kylian Nwoko li spiċċat biex xut tiegħu jispiċċa għoli. Fis-77 minuta azzjoni tajba ta' Mario Fontanella li wara l-qabeż difensur ix-xutja tajja Farrugia jilqab mod impekkabbli. Fid-89 minuta kien il-goalkeeper Harry Bonello li sarva b'mod verament tajja frikip saħtu ta' Jose Wilkinson. Bekk il-Beltin kisbu l-5 rebħa staġjonali li bjastaw ikomplu jisfidaw għar-reb tal-kampjonat. Skor finali Valletta 1 Sengli 2, bjow fi player tal-logħba kien Matteo Piccolo ta' Valletta, referi kien Trastin Farrugia Ken.